Insibu ħafna xxieb bejn Isaac u Kristu. L-ewenet, Ġesu bħal Isaac ngħidu li kien it-tifel uniku tal-Missier li tant kien iħobb. Bħalma Isaac ġar li njam il-ħatab għas-sagrifiċċju, l-istess sama l-Kristu ġar li njama tas-salib għas-sagrifiċċju. It-tnejn telaw il-għolja f'Ġerusalem. Fil-fatt l-għolja tal-Kalvarju hija waħda mill-għoljiet tal-Morija. Naturalment, il-ħaruf huwa figura ta' Ġesu Kristu, ta' Alla nnifsu. Kif jgħidilna San Pawl lill-Galatin, biex fi Kristu Ġesu il-barka ta' Abraham tilħaq il-ġnus kollha. Fiż-żmien tal-iskjavitu tal-Iżraeliti ġewwa l-Eġittu, is-sagrifiċċju kien jokkupa parti ċentrali u essenzjali tar-reliġjon tagħhom. X'kienu jfissru s-sagrifiċċji għall-Iżraeliti? Is-sagrifiċċju tal-annimali kien ifisser ħafna lihom. L-ewwel li Alla huwa s-sit tal-ħlejjaq kollha sal-24. Għalhekk kienu jroddu lura l-Alla dak li bidriet kien tiegħu. Kienu joffrulu l-ħruq tal-annimali li huwa stess ħala. B'hekk kienu qed ifaħħru l-Alla li kollox minnu ġej. It-tieni, is-sagrifiċċju jista' jkun att ta' ringrazzjament. Il-ħolqien huwa rigal għall-bnedmin u għalhekk jagħtu ħlura dak li rċevew minn għandu. Hekk ngħidu f'Psalm 116: x'inrot lill-mulejja l-ġid kollu li għamel miegħi. Tlieta, is-sagrifiċċju jista' jkun xhieda, marka, timbru ta' patti jew ftehim, ta' kuntratt, bħalma hu ġurament quddiem Alla. Ir-raba' punt, sagrifiċċju jista' jkun sinjal ta' ndiema u tpattija għan-nuqqasijiet tal-bniedem. Min joffri s-sagrifiċċju jkun qed jiddikjara li hu ħati u ħaqqu l-kastik jew il-mewt, għalhekk joffri bħala vittma annimal. L-annimal ikun qed jieħu post dak li jkun qed joffri s-sagrifiċċju. Qiegħed minn floku biex ipatti għalija. Iżda, is-sagrifiċċju ewlieni tal-Iżraeliti kien dak tal-għajt li wassalhom għall-ħelsien tagħhom mill-iskjavitu tal-Eġizzjani. Kien Alla nnifsu li jagħmar ordna lil kull familja Iżraelita biex tħejji ħaruf safi bla ebda teba. U mingħajr ma jiksrulu l-ebda għadma. Joqtluh u b'demmu jċabsu l-blata tal-bib ta' barra. Dakil lejl stess kellhom jiklu l-ħaruf kollu. Kull min segwa dawn id-direzzjonijiet, l-ewwel wild tagħhom kien hemm ħares mill-mewt. Min ma segwix dan l-għamar, l-ewwel wild mietlu matul il-lejl flimkien ma l-ewwel wild tal-merħliet tagħhom. Mela dak il-ħaruf li kellhom jissagrifikaw miet bħala ran għall-ewwel wild ta' kull familja. Il-ħaruf għall-post tal-ewwel tifel. Il-għajt mela kien att ta' fidwa, ħlas jew tpattija. L-ewwel wild ma kinux biss meħlusin, iżda kienu wkoll ikkonsagrati bħala saltna ta' saċerdoti ġens qaddis. Fl-Eżodu nsibuha kapitlu 19. Il-mulej Alla qalhom ukoll biex jibqgħu ifakkru din il-ġrajja tal-għajt kull sena. Tom ukoll it-tifsira u l-kliem li bihom kellhom jispjegaw dan ir-ritwal lil uliedhom għall-ġenerazzjonijiet futuri. Din hija l-ikla magħrufa bħala Seder.